Il-Gvern lesta l-qafas legali biex salejt li ġej jiġu legalizzati u regolati s-servizzi tal-kremazzjoni f'Malta. Ħabru dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u d-Deputat Laburista Rozjan Kutajjar li qiegħda taħdem fuq dħul tal-kremazzjoni f'Malta bħala alternattiva għat-tfin tradizzjonali fiċ-ċimiterji. Bil-Gvern irid iħalli l-għażla f'idejn il-pubbliku tax-xiġri b'ġismu wara mewtu. Min studju li sar irriżulta li terz tal-popolazzjoni Maltija jikkunsidraw alternattiva differenti għat-tfin. Saħansitra medja ta' 3 persuni fix-xahar jażlu li jagħmlu kremazzjoni barra l-pajjiż b'nefqa ta' 5,000 euro. Il-Gvern wera x-xewqa li l-pubbliku jipparteċipa bisħieħ fil-proċess tal-konsultazzjoni la darba huma ħafna li interessom x'jiġri minn ġisimhom u l-ġisem tal-qraba tagħhom wara mewthom. Bil-Gvern qed isaqsi numru ta' mistoqsijiet. Fosthom jekk krematorju għandux ikollu l-mezzi meħtieġa biex jaħżen u jippreserva d-DNA tal-persuni kremati għal dejjem. Il-qafas legali jipproponi li l-kremazzjoni ssir fuq ix-xewqa tal-individwu qabel mewtu u qrabatu jridu jirrispettaw din id-deċiżjoni. Il-Gvern staqsa wkoll jekk il-pubbliku jaqbilx li jinħoloq reġistru fejn tiġi reġistrata x-xewqa ta' persuna li tiġi kremata wara mewta flok tindifen. Il-Deputat tal-Gvern Rozjan Kutajjar qalet li hemm għażliet differenti ta' kif tiġi kkonservata l-memorja ta' persuna wara li jiġi kremat. Bil-kremazzjoni se tkun irħas minn difna normali u hija miżura favur ambjent nadif. Hemm diversi modi kif tikkonserva l-memorja ta' dak l-individwu li għażel jiġi kremat. Jista' jinżamm ġo urna u jittieħed id-dar, din l-urna tista' nkella titpoġġa ġo ċimiterju, tista' tindifen ukoll għal dawk li għandhom qabar tal-familja tista' titpoġġa fi knisja, hemm min ħajażel li pereżempju ixerret l-irmiet tal-individwu ġewwa l-baħar. L-Awtorità tal-Ippjanar irċeviet 4 applikazzjonijiet mis-settur privat biex isir krematorju. Bil-qafas legali qed jistabbilixxi lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika bħala l-entità responsabbli għall-liċenzjar u għall-aspetti regolatorji tal-krematorji. Ovvjament hemm policy li tippermetti l-bini ta' krematorji f'ċimiterji eżistenti jew nkella ċimiterji eżistenti li però m'għadhomx qegħdin jintużaw. L-interess mis-settur privat qiegħed hemm, fil-fatt diġà kellna 4 applikazzjonijiet li resqu quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar li applikazzjonijiet ma setgħux ikomplu jipproċedu minħabba li m'hemmx qafas legali. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal il-Grupp Parlamentari Laburista u l-Kabinett qablu ma' din il-liġi. Żied li wara l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika, il-pjan tal-Gvern hu li s'April li ġej titressaq il-liġi fil-Parlament u tidħol fis-seħħ qabel lejt il-kbir. Kif wieħed jiddisponi mill-fdali tiegħu tal-qraba tiegħu, jiena nħoss li u l-Gvern iħoss li hija xi ħaġa li hija individwali hija personali. Però s'issa l-għażla kienet biss limitata għal tfin f'każijiet rari tfin fil-baħar. Il-konsultazzjoni pubblika tagħlaq fid-29 ta' Marzu li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.